Tħabbret il-mewt tal-ex deputat mexxej u ex Ministru Laburista Dr. Joe Brincat fl-età ta' 81 sena. U ħalla jibku t-telfa tiegħu lil martu Rose li tiġi bint il-President Emeritu Anton Buttigieg u liedhom it-tabiba Antonella Berry Brincat u Stefan. Min barra hekk permezz ta' ħidmietu fuq 20 ta' snin, speċjalment b'kitbiet regolari u programmi ta' analiżi politika, l-Avukat Brincat baqa' maħbub minn ħafna. Sal-aħħar huwa żamm il-kuntatt dirett man-nies permezz tal-argumenti tiegħu. Għamel dan kemm permezz tal-kitbiet fil-gazzetti imma anke b'xandiriet fuq One Radio. Fil-fatt il-programm tiegħu M'intix waħdek kien segwit minn bosta sal-aħħar ta' Ġunju li għadda, anke jekk dan kien ixxandar fl-aħħar ħinijiet tal-ġurnata tas-Sibt. Deskritt minn ħafna bħala bniedem skiett u onest fl-analiżi tiegħu, l-Avukat Brincat kien iġor l-esperjenza politika tal-imoddi fejn saħansitra serva darbtejn bħala deputat mexxej għall-affarijiet tal-Partit Laburista bejn l-1976 u l-1980 u bejn l-2003 u l-2008. Elett fil-Parlament f'sitt leġislaturi differenti, Brincat serva wkoll bħala Ministru għall-Ġustizzja, l-Artijiet u Djar fil-Kabinett tal-Perit Domintov bejn Lulju tal-1979 u Diċembru tal-1981. Mill-1978 ukoll kellu r-rwol ta' Viċi President tal-Assembleja tal-Kunsill tal-Ewropa fejn għal ħafna snin kien ir-rappreżentant ta' pajjiżna. Dr. Brincat baqa' jaħdem fil-professjoni legali tiegħu sa mewtu u bħala soċjalista anke ta' diversi pariri b'xejn lil min ma kienx jiflaħ iħallas. Magħruf li għajda kif iħossa u ma jiddejjaqx lanqas jikkritika b'mod kostruttiv lil Partit Laburista nnifsu, Dr. Brincat ikkontribwixxa għal snin b'kitbiet fil-ġurnali, partikolarment dik li kellu regolari fl-Orizzont taħt it-titlu Bla ħajta. Ma dan l-appuntament fiss ma' semija ta' One Radio b'kummentarji skjetti waqt M'intix waħdek, ittratta diversi temi kurrenti waqt li anqal aneddoti u stejjer minn żminijiet passati. Bħala intellettwali u espert tal-liġi kien ukoll jesponi regolarment l-ipokrezija tal-Partit Nazzjonalista u l-esponenti tiegħu. Fost ħidmietu fl-aħħar snin huwa kien ukoll fassal abbozz ta' regolamenti fil-kura tal-annimali li tant kienu għal-qalbu. L-istess regolamenti baqgħu jintużaw mill-Aġenzija Governattiva Animal Welfare mill-2013.